Kien hawnhekk illi wedna li nkunu ta' xulxin ma jinħalqat fis-saħħa u l-mart fit-tajjeb u l-ħażin. Kien hawnhekk illi għamilna li ġkejkna li ma taħtix u li kieku ma kienx għalija jilu żgur ma ssibunix. Bib ma ġbaqali ftit li xejn noħroġ mid-dar. Biss jekk imnuna li qiegħda hawn tgħix kemm jagħmilhom bi kbar. M'għadniex nilbes kmiem qosra xahri goff ħallejtu twil. Għajnejja nagħti bidnu ġali sabx naħbit benġin. Mhux għalija ma ġkejkna li żgur ma tagħti xejn. Għax mhux darba li tħalt tinqara li tafifa għal daqtejn. U kemm nixtieq insib il-mod kif intaffi minn dan il-pis. Ismani ftit taħseb xi nit jien ngħix f'bit. Il-ħin sara jan nitlaq aħfirli għax irrabjat. Rid nisfoga u nsib widen għax ninsab dari mal-ħajt. Iswat mistej weġġani imma t-tifla tufas li bqal. Ma nafx fejn se nagħti rasi, ma nafx jekk jiswix dar. Mhux għalija ma ġkejkna